Meta qiset is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna l-Standard & Poor's tat-każ ta' djun li għandhom il-kumpaniji tal-gvern li mhumiex inklużi fid-dejn nazzjonali. Fir-rapport tagħha l-Standard & Poor's qalet li dawn id-djun jammontaw għal kważi 16% tal-prodott gross domestiku tagħna. B'kollox id-djun tal-korporazzjonijiet u entitajiet pubbliċi jammontaw għal biljun u 100 miljun euro. Parti sostanzjali minn dawn id-djun huwa dovuta d-dejn tal-Ena Malta li b'kollox jammonta għal kważi 800 miljun euro. Waqt Breakfast News fuq One l-ekonomista Alfred Mifsud jgħid li l-gvern huwa responsabbli għal dan id-dejn. Waħda mill-problemi li qed inbinit bil-mod il-mod hija li l-gvern ħebba ħafna mid-dejn tal-pajjiż taħt l-Ena Malta b'mod li ma jiġix imkejjer fl-istatistika. Dan tista' tagħmlu għal sena, tista' tagħmlu għal sentejn tal snin, imma mbagħad meta jilħaq figura astronomika anke daw għallu issa daqshekk hija għaliex l-Ena Malta hija tal-gvern u d-dejn tiegħu ma tistax ma tikkalkulax fid-dejn tal-pajjiż. L-Standard & Poor's tisħaq li d-dejn tal-pajjiż tantu kbir li pajjiżna ma jiflaħx għal perjodi twal ta' tkabbir ekonomiku baxx. L-ekonomista Alfred Mifsud jisħaq li biex insolvu l-problema tal-pajjiż li huma djun ta' aktar minn 5 biljun euro irridu nsolvu id-dejn tal-Ena Malta. U x'inhu mal-konsegwenzi jekk l-Ena Malta id-dejn li kullu kien moħbi fl-Ena Malta jdur fuq il-gvern, id-dejn uffiċjali tagħna llum huwa 75%, jiftaqqa waħda jitlaq xi 95%. Jisħaq li d-dejn tal-Ena Malta jista' jkun solvut biss b'żewġ modi jew permezz ta' żieda fil-kontijiet kif qed jipproponi l-gvern, periklu għal kompetittività ta' pajjiżna inkella bi pjan maħsub kif qed jipproponi Joseph Muscat. Il-growth li tiġi pajjiżna imma tix tiġi u da qed jgħidu Standard & Poor's billi l-gvern ikabbar id-deficit imma tiġi billi l-gvern ikollu enerġija ġdida u jpoġġi aktar effiċjenza fil-mod kif isiru l-affarijiet. U jekk hemm bżonn il-proġetti biex ma jkunux pis finanzjarju fuq il-gvern isiru mal-privat.